Stennija għal nhar l-erba' li ġej meta se tkun qed tittieħed id-deċiżjoni finali dwar jekk pajjiżna hux se jkun qed jiġi greylisted mill-Financial Action Task Force. Il-persuna li bħalissa qed isserraħ fuq din ir-responsabbilta, il-Ministru Clyde Caruana, jibqa' fiduċjuż imma kawt dwar l-eżitu ta' dan it-test li pajjiżna qed jerġa' jkollu jiffaċċja. Kif qed f'kumment fuq il-Facebook din il-ġimgħa, it-test tal-Manival dak li kien tekniku għaddejna minnu ma kellix dubju li se konna qegħdin nagħmlu hekk, dan it-tieni pass huwa kaxxa magħluqa. Iżda mistoqsi għaliex Malta reġgħet spiċċat qiegħda tirriskja li titpoġġa fil-lista l-griża f'dik li azzjoni kontra reati finanzjarji, Clyde Caruana wieġeb biss li se jibqa' jaħdem. Intant jidher li l-Gvern Malti għaddej bi sforzi intensivi biex jipprova jikkonvinċi lill-Istati Uniti, il-Ġermanja u l-Ingilterra biex ibidlu fehmthom dwar il-voti tagħhom kontra pajjiżna. Madankollu mistoqsi jekk il-Gvern Malti hux se jkollu jpatti billi jċedi affarijiet oħra, Caruana qal li wieħed irid iqis jekk dak mitlub mill-FATF hux raġunat jew le. Ara aktar milli kwistjoni ta' element ta' horse trading tittara f'dak illi tkun qiegħed tiġi mitlub jew nkella tikkunsidra hemmx raġuni jew le. Mistoqsi x'kien li wassal biex pajjiżna sab ruħu f'dan ir-riskju